Faretna fl-imkien mulej, kelmtek imqazza, fal-waħda jilmaqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għada, meta marin tulej, min tgħix fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Sħuti minn qalbi nixtieqilkom l-għodwa tajba, inġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija llum il-ġimgħa fi-żmien il-għid imqaddes, sħuti ejjew nittu fil-fond dal-misteru tant sabiħ li qegħdin niċċelebraw ta' Ġesu li bata u mitarina fuq is-salib, iżda li jissawwa rebbieħ imqajjem il-mewt. Sħut is-salib u r-reżurrezzjoni il-qawmin ta' Ġesu ma nistgħux nifirduhom minn xulxejn. Huma biex niftehmu qishom żewġ tuċuħ tal-istess munita. Huwa Ġesu li bati u jmut għalina u mill-imwiet. U x'hekk, il-qawwa tiegħu rebbieħ xterdet fuq id-dinja propju għax bata u miet għalina. Jew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija illum billi b'umiltà fi skitta qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Int li l-qajd bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejr noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa Alla rwieħ ta' ħutna, Nazzareno Farrugia u Ċettina Bsajla. Nitolbu. O Alla, Int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, ridt li ibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għall-ħajja, b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wieħed Fariżew jismu Gamaljel, mallem fil-liġi u miġjub mill-poplu kollu, qam fis-Sinedriju u ordna li lill-Apostli joħorġuhom il-barra għal ftit. Imbagħad qal l-isħabu, irġiel ta' Iżrael, iftħu għajnejkom x'sejrin tagħmlu lil dawn in-nies. Ftit żmien ilu qam Tewda u beda jgħid li hu xi ħaġa u madwar 400 raġel qablu miegħu. Dan qatluh u dawk kollha li kienu marru warajh tferxu u ġew fix-xejn. Warah ġie Ġuda l-Galilew fi żmien iċ-ċensiment u ġibed poplu sħiħ warah. Lil dan ukoll qatluh u xterdu dawk kollha li kienu marru warajh. Fuq dan li ġara issa ngħidilkom, ħallukom minn dawn in-nies u itilquhom, għax dan il-ħsieb jew ħidma tagħhom jekk ġejja mill-bnedmin għad tisfa fix-xejn. Iżda jekk hi ġejja minn Alla, ma jseħħilkomx taqirduhom. Araw li ma ssibux ruħkom li qegħdin tgħiduha kontra Alla. Imbagħad għadu fuq il-parir tiegħu. Sejħu lill-apostli qudiemhom u wara li tawhom is-swat
ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu. Imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana talli ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. U kuljum fit-tempju u fid-djarhom kienu jgħallmu u jxandru bla waqfien li Ġesu hu l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nibża? Il-mulej hu l-ken tiegħi u d-dim min għandi nitwerwer. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tela lejn l-għoljiet u għatem bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib lejt il-festa tal-Lut. Ġesu rafa' għajnejh li maħkotra ta' nies ġejja leħ u qal lil Filippu: nejn nixtru l-ħobs biex dawn ikollhom x'jieklu? Dan qalulu biex jippruvah għaliex hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu wieġbu: 200 dinar ħobs ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftejt? Wieħed mid-dixxipli tiegħu, Indrej Xuxmun Pietru, qallu: hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies? Qiegħdu n-nies bil-qiegħda qal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet, radd il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u imlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li jagħmel Ġesu qalu: dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jaħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, raġa' warrab waħdu lejn l-għoljiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Kemm hi sabiħa l-kelma tal-Leżis Ħuti. Qatt ma tista' tidħol fil-fond ta' dan il-messaġġ tant sabiħ u x'hekk, qatt ma tista' tidħol fil-fond biżżejjed, dejjem jibqa' iktar. Kemm hija idea sabiħek li nxelu u x'hekk, id-dawl ma' ġenb il-kelma tal-Alla, x'il-kelma tal-Alla hija dawl
Ma ninsewx iż-żisħuti ta' li Ġesu fil-quddiesa jiltaqa' magħna b'żewġ modi. Jagħti lilu nnifsu lilna fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. Kemm għandna bżonn nikbru hekk fil-mħabba tagħna għall-kelma tal-Alla. Kif innotajtu hekk dan l-aħħar ġranet qegħdin nisimgħu dejjem mill-atti tal-Apostli. U dawn l-aħħar ġranet mod speċjali smajna x'ġara nhar Għid il-Ħamsejn. Kif l-Apostli ħarġu jippritkaw, ftit wara, forsi ġranet wara arrestawhom, xaħtuhom il-ħabs, bil-lejl jiġi l-anġlu jeħlishom, imorru fit-tempju jippritkaw jintaqa' s-Senedriju, sa dan it-tant ma jafux li huma meħlusin minn għalihom qegħdin fil-ħabs u morru jibatu għalihom. U x'an isibu l-ħabs vojt, ma jafux ġara l-bibien għadhom magħluqa u l-ħabs vojt. Xi ħadd jgħidulhom dak qegħdin fit-tempju jippritkaw u morru jġibuhom. U jibdew jistaqsuhom. U mbagħad jinqala dal-każ ta' Gamaljel. X'kelma sabiħa jagħtina Gamaljel illum. Mela jgħidulhom uħorġu mill-barra l-Apostli u jkellem is-Senedriju. U jgħidu tinsewx x'ġara fi żmien Tewdas u semmilhom lil Ġuda l-Galilew, it-tnejn huma ġabru ħafna nies warajhom, imbagħad inqatlu u bil-mod il-moviment tagħhom mutu jispiċċa kollox hemm. Mhux hekk Ġesu? Mhux hekk Ġesu, il-parir li jagħtihom mela ħalluhom jekk huma ġejjin minn Alla tagħmlu x'tagħmlu mhux se teqirduhom, jekk ġejjin minn bnedmin kollox jispiċċa hemm. U dan il-moviment, din il-Knisja li beda Ġesu 2000 sena wara għadha sejra, eżis ħuti. U fid-dinja qudiemna kull wieħed u waħda minn hemm l-għażla kbira x'irid jagħmel. Fuq naħa waħda hemm Kristu xoxt, id-dawl, it-tajjeb, il-grazzja, il-ħajja, l-imħabba, dak kollu lu sabiħ, u fuq naħa oħra il-ħażen tad-dinja, tax-xitan eżis ħuti. U kull wieħed minna irid jagħmel għażla fundamentali li ma jagħżel minn dawn it-tnejn. Eżis ħuti, jekk jagħżel il-Ġesu, jgħaddi kemm jgħaddi minn turufnamenti tal-ħajja, jgħaddi kemm jgħaddi minn dbatijiet u persekuzzjonijiet u diffikultajiet bħall-Apostli, fl-aħħar mill-aħħar hemm tistennih ir-rebħa. Jekk jagħżel id-dinja fuq in-naħa l-oħra, jekk jagħżel id-dlam, jirnexxi kemm jirnexxi fil-ħajja, jkollok kemm ikollok flus, tgawdi kemm tgawdi, fl-aħħar mill-aħħar hemm tistennik it-telfa. U din xi ħaġa 100% żgur eżis ħuti ta' mhux forsi. Walek illum għandna eżis ħuti għażla importanti x'nagħmlu qudiemna. U kienu tajtu l-Vanġelu meħud dejjem minn San Ġwan dan l-aħħar. L-ewwel smajna hekk matul dil-ġimgħa id-diskors ta' Ġesu ma' Nikodemu. U l-kelma prinċipali, l-istedina prinċipali biex nemmnu f'Ġesu. Biex Ġesu jsib ruħu l-ewwel post fil-ħajja tagħna. Biex Ġesu ma jkunx it-tieni u t-tielet post. Imma l-ħajja tagħna ta' bilħaq tkun immexxija minnu. Dik l-istedina. Temmen inti f'Ġesu, temmen li qam mill-imwiet. Kieku verament temmen Ġesu jsir l-iktar ħaġa importanti f'ħajtek. Eżis ħuti. Issa llum kienu tajtu bdejna kapitlu 6 tal-Evanġelju skont San Ġwan, kapitlu sabiħ immens li jitratta fuq l-Ewkaristija. Ġesu jibda dan ir-rakkont sabiħ tal-miraklu ta' tkattir tal-ħobs u mill-ħobs bżonn tal-ikel naturali jgħaddi għal ħobs ieħor u jkellimna fuqu bħala l-ikel spiritwali tagħna. U f'dal-Vanġelu li smajnek jolqtuni diversi affarijiet hekk verament sbieħ, dettalji żgħar u x'vera. Mena kien qorob lejt tal-lowt, Ġesu jaqsam insomma, u Filippu jgħidlu, u x'hekk. Jgħidlu mnejn santuhom jieklu l dawn in-nies kollha. U Ġwanni jagħmel kumment sabiħ. Dan qalulu biex jippruvah għax hu kien jaf sejjer jagħmel dan li bentalla magħmlu l-bniedem għalina. Imbagħad fark iktar l-isfel u x'hekk. X'mun Pietru u Ndrej jgħidlu hawn tfajjel għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Dawk id-dettalji għalfejn jgħidilna li l-ħobż kien tax-xejr. Il-ħobż tax-xejr kien kwalità fqira ħafna, ta' dan kien tifel fqejr miskien. U 2 ħutiet żgħar. X'ħadd tagħmel b'2 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar quddiem 5000 ruħ? X'nista' nagħmel jien, x'tista' tagħmel int quddiem tant negattività fid-dinja? X'nista' nagħmlu aħna quddiem soċjetà li donna kull ma jmur titbiet quddiem Alla, kemm aħna boloħ jekk naqtaw qalbna. Araw il dat tifel. Offra li kellu
imma dak li kellu fidejn Ġesu minn 5 ħobżiet tax-xejn u 2 ħutiet kbar kien biżżejjed biex jiklu 5,000 raġel mhumiex magħduda n-nisa u t-tfal. Eżis ħuti, hekk ukoll jiena u int. Il-mulej ma joqgħodx jikkonsidra x'għandna x'noffru, kemm għandna x'noffru, il-mulej jara l-qalb tagħna kemm aħna ġenerużi. Offri dak li għandek, offri t-talenti tiegħek, offri l-kapaċitajiet tiegħek lill-mulej, u int minn int, u int kemm indajjef, il-mulej permezz tiegħek jagħmel ħwejjeġ kbar ta' eżis ħuti. Dik l-istedina li qed jagħmlilna llum dan il-qari. Eżis ħuti qegħdin fi żmien lejt. Żmien lejt huwa żmien li jiġġieled ħafna kontra in-negattività, l-pessimiżmu l-qtieħ ta' qalb. Li kif jgħidilna San Ġorġ Preka dawn qatt ma jiġu minn Alla, dejjem tentazzjoni tax-xitan. Ejjew eżis ħuti. L-ewwel nett narfu li x-xitan ma jaqtax qalbu jittentana biex inkunu on the guard kif jgħidu, mhux hekk. Noqogħdu attenti, mhux hekk, ma jaqtax qalbu jittentana. It-tieni narfu li jekk Allu magħna, jekk Ġesu qam mill-imwiet, min jista' jkun kontra tagħna? Ma naqtawx qalbna. Ejjew kull wieħed waħda minna kemm aħna hawnhekk preżenti fil-Knisja intkom eżis ħutna li ssegwu dil-quddiesa. Ejjew narfu t-talenti tagħna, ejjew narfu dak li għandna. U noffruh il-Ġesu. Nkunu ġenerużi. Mulej hawn jien ġej nagħmel ir-rida tiegħek, urini xi trid minnej u għatini l-kuraġġ biex nagħmel dak li trid minni. Eżis ħuti Alla minkejja n-negattività kollha hawn fid-dinja, Alla permezz tagħna jagħmel ħwejjeġ kbar. Ħanqumu bil-wieqfa jogħġobkom. Ħuti Eżies, nitolbu lil Alla missierna li bil-qawwa tal-Ispiritu li qajjem lill-Ibnu Ġesu Kristu mill-imwiet, aħna nxandru bil-ferħ il-fidi tagħna fl-isem ta' Kristu, Mulej u Messija u ngħidu xerret fuqna Mulej il-grazzja tal-Ispiritu Santu flimkien għal Papa u l-isfijiet biex iwasslu bil-ferħ l-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu l-Mulej bl-istess kuraġġ tal-Apostli nitolbu xerret fuqna Mulej il-grazzja tal-Ispiritu Santu għas-salvazzjoni ta' dawk li bl-imġiba tagħhom qegħdin ifixklu t-tixrejt tas-saltna tiegħek fost il-bnedmejn nitolbu xerret fuqna Mulej il-grazzja tal-Ispiritu Santu għal popli li jsofru l-ġuħ ħtija tal-gwerer biex minnu responsabbli mit-tmexxija tagħhom jaħdem biex jagħtihom għajxien diċenti u mhux biex jikseb armamenti nitolbu xerret fuqna Mulej. Għalina biex inkattru l-ħobs tal-kelma ta' Kristu fost ħutna bl-impenn tagħna li nsiru evanġelizzaturi fid-dinja tal-lum nitolbu xerret fuqna Mulej. Ħankomplu nitolbu għal paċi fid-dinja eżis ħuti. U llum nixtieq nitlob għal dawk li huma attentati biex jaqtaw qalbhom anke nsara bħalna. Għal dawk li forsi jaraw il-ħażen tad-dinja d-dnub anke fil-Knisja, l-iskandli li sfortunatament jingħataw u donnhom jaħbtu jaqtaw qalbhom. Biex narfu li din tentazzjoni tax-xitan qudiemna għandna l-għażla jew Kristu rebbieħ jew id-dinja telliefa eżis ħuti. U ma nħallu qatt xejn l-ebda ħaġa negattiva kemm negattiva anke fil-Knisja. Anke meta taraw bnedmin tal-Knisja jew fil-Knisja jiżbaljaw, ma nitilfux il-fiduċja tagħna f'Ġesu rebbieħ, għax Ġesu jibqa' rebbieħ ta'. U x-xitan jinqed anke b'dawn l-affarijiet biex jaqtanna qalbna. Biex f'ħajjitna l-ewwel post u l-aqwa post ikun ta' Ġesu xoxt. Biex qatt ma naqtu qalbna. U l-5 ħobżiet tax-xejn u ż-żewġ ħutiet żgħar li għandna il-kapaċitajiet tagħna fqar kemm huma fqar nofruhom il-Ġesu li permezz tagħhom jagħmel ħwejjeġ kbar. Insellem minn qalbi lill-anzjani il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli eżis ħutna li intom ma' qudiem magħna. Nitlob għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u nitlob għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali dawk li għaddejjin mhix mument ta' dlam jew tentazzjoni ta' tieħ il-qalb fil-ħajja biex iħarsu lejn Ġesu, jafdaw fih u jemmnu li Ġesu huwa ħaj. Fiskiet nofru t-talba personali tagħna lil Mulej.
U Alla missier tagħna Inta jixna fil-mejda tal-kelma u hemm tkabbar il-Knisja tiegħek. Għatina li nilqgħu il-messaġġ tal-imħabba tiegħek biex insiru fid-dinja ħmira u strumenti ta' salvazzjoni bi Kristu sirna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u mbejti kolna sem fil-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fil-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzja li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristu sirna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bil-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassejs, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerred ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi bil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erwieħ ta' ħutna Nazzareno Farrugia u Ċettina Bsajla. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apostoli l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Hija l-kelma tal-leżis ħuti li turina t-triq ta' waħdanija li tagħti għal ħajja. Per nisimgħu l-kelma tal-la biss mhux biżżejjed ta'. Għandna bżonn nirċevuh il-Ġesu, Ġesu jagħmlilna kuraġġ, Ġesu isir ikel għalina li jħeġġiġna u tina l-qawwa biex nimxu fit-triq. U għalhekk nagħmel appell ma nitilfuwiex il-quddiesa u tqarbin eżisuti min jista' jmur il-Knisja ma jikkuntentax ruħu u xekk bil-quddiesa ta' fuq it-televiġin, ma nqgħodux nġibu l-iskuża tal-Covid ta' il-Covid għaddiet issa, eżisuti. Għax ix-xitan jaf kif ibedna ta' jidħol fejn, ejjew għalhekk ngħidu t-talba tal-missierna b'xewqa li ta' bilħaq il-Ġesu inħalluh jgħammar fina bil-kelma u bil-ġisem u d-dem imqaddes tiegħu. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen.
tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej int Alla l-għoli, sultan qawwi, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawwi, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Xi grazzja kbira żisħuti u xek. Jekk aħna ngħidu x-xorti kellhom l-apostli li rawh lil Ġesu mqajjem mill-mewt, aħna għandna xorti iżjed minnhom. Għax aħna nsiru ħaġa waħda ma' Ġesu li qam mill-mewt. Ħanqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb: Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Teta f'Marjiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar iżisħuti nofruhom hekk biex il-ferħ ta' Ġesu u l-qawwa ta' Ġesu li qam mill-imwiet ta' bil-ħaq taħkem fuqna, tirbaħ il-qalb tagħna, tirbaħ il-qalb ta' ħafna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallift id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.